Il-ħolqien tax-xogħol, l-enerġija u l-politika tal-immigrazzjoni se jkunu 3 punti ewlenin li se jitresqu fis-summit tal-Kunsill Ewropew tal-ġimgħa d-dieħla. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat flaqa mal-imsieħba fih dan il-Malta EU Steering and Action Committee, il-MUSEC. Laqa mtella biex dawk preżenti jlisnu l-ħsibijiet u l-proposti tagħhom lill-Prim Ministru qabel dan is-summit. Il-Prim Ministru tenna l-appoġġ ta' Malta għal Jean-Claude Juncker fejn żied jgħid li pajjiżna qed ikun minn ta' quddiem li jitkellem dwar l-appoġġ tiegħu għax ma jemminx fi ftehimiet minn wara. Żied jgħid li pajjiżna jrid jassigura li l-programm ta' ħidma tal-Kummissjoni Ewropea jolqot b'mod pożittiv lil pajjiżna. Tkellem ukoll dwar il-ħolqien tax-xogħol li l-Unjoni Ewropea qed tqis bħala importanti. Qal li l-Ewropa ħirġa minn sitwazzjoni fejn l-awsterità kienet qed ixxekkel it-tkabbir u jeħtieġ li timxi lejn policies biex jinħolqu postijiet tax-xogħol b'investiment biex l-ekonomija Ewropea tkun iktar produttiva. Dwar l-enerġija qal li jeżisti kunsens dwar il-bżonn li l-Unjoni Ewropea tiddiversifika l-enerġija tagħha anke fid-dawl tal-kriżi fl-Ukrajna. Qal li hemm il-possibilità li Malta tkun ħabb enerġetiku b'konnessjonijiet mhux biss mal-Ewropa imma anke mal-Afrika ta' fuq. Dwar l-immigrazzjoni qal li s'issa m'hemmx politika ċara u l-problema komplet tikber. F'pajjiżna s-sitwazzjoni ma tidirx ħażina, imma saħaq li dan mhuwiex minnu kif id-dera pożittiva hija minħabba l-operazzjoni Mare Nostrum li qed imexxu t-Taljani. Qabel is-summit tal-ġimgħa d-dieħla l-Prim Ministru Joseph Muscat se jattendi summit informali bejn 10 pajjiżi fi Franza. Dan biex jibdew jiddiskutu wħud mill-punti u mistoqsijiet li jistgħu jitresqu fis-summit Ewropew.